L-aħbar li Jan Paċ instab la ħajja f'residenza f'Talpjeta ħallit marka fuq bosta, ma naqsux messaġġi minn persuni li kienu jafuh mill-qrib u fuq kollox ma naqsux l-appelli biex min ikun għaddej minn diffikultà ifittex l-għajnuna. Jan Paċ kien ħasem fil-programm L-Isfida fuq Net Television u kien għamel xi żmien fix-xena mużikali fejn ħareġ kanzunetti bħal My Word u On the Dance Floor. Claudette Buttigieg u Angel House kienu fost dawk li ħadmu miegħu u selmulu kif għamlu wkoll diversi personalitajiet oħrajn li selmu l-memorja tiegħu. Jan Paċ kien jaħdem f'ħanut tax-xahar illi fetaħ missieru stess u kien ilu nieqes minn nhar l-erba' li għadda u saret sejħa fuq livell nazzjonali sabiex hu jinstab. Intant wara ħarġet l-aħbar tal-mewt tiegħu l-organizzazzjoni Crisis Resolution Malta fisret kif Jan għaqqat lil kulħadd. Iżda issa jmissi li bħala pajjiż nagħmlu xi ħaġa b'esperti insistu li jeħtieġ aktar għarfien dwar is-servizzi diġà eżistenti għaliex min ikollu diffikultà żgur se jsib fejn jirrikorri.